it fil filgħodu l-Partit Laburista preżenta l-pjan tiegħu għall-enerġija li wassal għal roħs medju ta' 25% fil fil-kontijiet tad-dawl u għal roħs ta' 5% fil fil-kontijiet tal-ilma. Dan il-pjan kien awditjatu skrutinat mill-Kumpanija Internazzjonali DMV Kima li konfermat li r-roħs jista' jseħħ. Madanakollu l-erba' fil waqt żjara fis-suq ta' Birkirkara, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Buzuttil sejjaħ ir-roħs fil-kontijiet bħala l tal millenju Għatlek Ramona, għatlek dan huwa il-gimmick tal-millenju. Il-kima gimmick tal millenju il tal kima tal kima Meta għan jus tal li l-vici kap nazjonalista biex jajċ fiħ għazin il-pjan tal partit laburista, approvat mil-kumpanija internazjonali DMV Kima, sa buzut til ma weġibx, u miflok il-referina l-Tonio Fenet. Meru jew le il-proposta il-dak li jettajt dmv kima li jiva l-kontijiet ta' dawl u l-ilma kif fanki proposti mill partit Laburista. Jista' jiva rajt. Minna ħati fenek għalli li dmv kima ma li jista' jkun emruħs. Skont il-kima, pero jistaw jorsu l-kontijiet, ġifiret taqbelek. Ma Maqalux jek il-kima. Madana kollu bil-kontra tal Alton Jofenek, f'kummenti ma' News, Thomas Leonard, senior consultant ta' DMV Kima, ikkonferma li l-kontijiet jistaw jorħsu. Uh, the conclusion of our, our study was that we have estimated that it is possible to generate power in malta using gas-fired generation uh, at a cost of a levelised cost of electricity uh, at under 10 euro cents per kilowatt hour, uh, at the same time retaining a return on investment of 8.4%.